Irridu nkunu l-vuċi għall-aspirazzjonijiet tan-nies u għal dawk li jridu lilna nirrappreżentawhom ukoll. Kienu dawn l-ewwel kummenti ta' Adrian Delia meta l-ġimgħa filgħaxija ħal ġurament tal-ħatra bħala kap tal-Oppożizzjoni fil-Palazz tal-President il-Belt. Jiena, Adrian Delia, solennement naħlef li nkun tassew fidili u lejali lejn il-poplu u r-Repubblika ta' Malta u l-Kostituzzjoni tagħha. Hekk Alla jgħinni. Akkumpanjat mill-familja tiegħu, Adrian Delia wasal il-Palazz tal-President għal ħabta ta' 6:30 ta' filgħaxija, fejn kien skortat mill-uffiċjali tal-Palazz għall-ewwel laqgħa mal-President ta' Malta, Mary Louise Colejro Preka. Malli wasal fi Pjazza San George, Adrian Delia kien milquh minn grupp ta' persuni li nġabru biex ituh l-awgurju. Fil-Palazz tal-President, wara laqgħa ta' ftit minuti bejn Adrian Delia u l-President ta' Malta fis-Sala Perellos, huma marru fis-Sala tal-Ambaxxaturi, fejn fil-preżenza ta' diversi qraba u anke deputati tal-Partit Nazzjonalista, Adrian Delia ħal ġurament tal-ħatra. U minnu fih wara tal-ewwel kummenti tiegħu lill-midja, fejn insista fuq l-importanza li l-Oppożizzjoni tirrappreżenta lil kulħadd, inkluż dawk il-minoritajiet li m'għandhomx leħen u li aktarx m'għandhomx kuluri politiċi. X-xogħol tal-Oppożizzjoni illi jkun il-leħen illi lissen dak kollu illi qiegħed f'qalb in-nies, qiegħed f'moħħ in-nies, qiegħed jinkwieta n-nies huma l-aspirazzjonijiet tan-nies illi jridu il-pajjiż tagħhom jirrappreżenta lilhom ukoll. Adrian Delia fakkar li għalkemm irid ikun hemm skrutinju fuq il-ħidma tal-Gvern u jrid imexxi oppożizzjoni li tista' tagħmel id-differenza. Mill-Oppożizzjoni, id-dmir tagħna mhux li nistennew. Id-dmir tagħna mhux li nistennew li aħna nkunu fil-Gvern jew nippretendu, imma li b'umiltà nirbħu lin-nies illi jirrealizzaw li anke mill-Oppożizzjoni aħna tintejbulhom ħajjithom. Qegħdin hemm mhux biex inxekklu lill-Gvern, imma biex verament nkunu kapaċi ntejbu l-ħajt tan-nies anke mill-bankiet tal-Oppożizzjoni. Fost dawk preżenti kien hemm l-eks deputat Jean-Pierre De Bono li ċeda s-siġġu parlamentari tiegħu mis-7 Distrett. Preżenti wkoll l-eks deputat Peter Mikallef li ċeda s-siġġu tiegħu wara l-elezzjoni każwali b'mod li wassal biex Adrian Delia seta' kien co-opted fil-Parlament. Wara l-ġurament tal-ħatra bħala kap tal-Oppożizzjoni, l-ewwel impenn importanti ta' Adrian Delia fil-Parlament se jkun ir-replika għad-diskors tal-budget.